Kien 63 sena ilu li Georgina u James Ebeyer ġibdu l-attenzjoni ta' xulxin wara l-bank ta' klassi fejn kienu jieħdu il-lezzjonijiet tal-privat. Georgina mhux darba jew tnejn li tifat ħarsita fuq James. Dik il-klassi kellha tkun il-bidu ta' fjamma ta' mħabba bejniethom li għadha mixawla sal-lum. Bil-kuġina ta' James isservi ta' ħuttaba. Kien hemm il-kuġina tiegħi tieħu koll il-privat miegħi. U wara ftit ġiet fuq qalt li isma' James qalt li inti titħajjar għal Gina, għal Georgina ġifieri. Qedtilha li jien paspieġ u m'kontx naf. Qalt li għax tixtieq tibda tkellmek. Illum din il-koppja ilha miż-żewġa 57 sena. James lillum għandu 85 sena iqis il-fedeltà u l-feliċità bħala fundamentali biex żewġ persuni ta' kuljum jibqgħu iħarsu lejn xulxin bħalli kieku l-ewwel darba u biex imħabbithom ma' kull ġurnata tibqa' tikber. Jistqar li ħajtu tieqaf mingħajrha. Ħafna mingħajrha ma nagħmel xejn. Nagħmel xejn, speċjalment issa li kbirt iktar u iktar. Georgina llum għandha 79 sena tiftakar fil-jum ta' żwieġ bit-tbissima li ma bħala fuq fomma. Tirrakkonta l-emozzjoni li ħasset meta fuq l-artal li l-James ħaditu fit-tajjeb u fil-ħażin, fil-mart u fis-saħħa. Sabiħa ħafna, f'askun taf tkun ilek tipprepara dak kollu u askun taf il-ħin kif għaddej, askun taf kux vera qed teżisti dak il-ħin, tant ikollok eċitament, ma kienet sabiħa. Ngħid għalija wara t-tieġ morna għawdex u qatt ma kont mort għawdex qabel, allura das li kieku sifirt. Ma naqsitx il-memorja ħelwa taż-żożija meta James u Georgina kienu jmorru jinnamraw Hastings u sa 8 iridu jkunu d-dar. Ħarġa kienet nhar ta' ħadd u forsi darba oħra f'nofs il-ġimgħa. Biss daqshekk. Il-ħadd kien jiġi f'xi 3 jew 3 u nofs, konna naqbdu tal-linja u mmorru l-belt u mmorru naraw xi film, jew inkella mmorru Hastings jew nippassiġġaw affarijiet hekk. U f'nofs il-ġimgħa imma ma konniex noħorġu l-belt, jew ħdejna, jew Sant Anton, peress li minħallija, hekk affarijiet hekk. Meta konna rajs imbagħad kien jiġi d-dar. Georgina u James kellhom żewġ titfal li llum għandhom 4 titfal u għalhekk saru nanniet ukoll. Jgħidu li l-jum favorit tagħhom huwa meta jkollhom l-anniversarju li sa miż-żwieġ baqgħu jiċċelebraw dejjem. James kellu messaġġ għal martu f'jum San Valentinu. Ngħidilha li nħobbha u nixtieq li nibqgħu ninħabbu sakemm il-bambin jifridna. Ma nistax ngħidilha xejn iktar u aħjar minn hekk. Forsi jħodna flimkien. Jista' jkollox jista' jkunu. B'din il-kopja tqis il-bews ta' kuljum ħaraturija tal-imħabba imprezzabbli ta' bejniethom bil-kelma inħobbok għalihom tfisser mitqlu deb.